Skandlu kbir bil-kobba tkompli titħabbel fuq aktar rabtiet li kienem nies implikati fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja u l-proġett tal-Wind Farms illi kienet xtrat il-kumpanija Enemalta Malta fil-Montenegro fi żmien meta Joseph Muscat kien prim-ministru. War 17 Black, mandi lebda informazzjoni diġa għedt. Um, nil-akul skrutinju li jista jisir. Il-gazzetta Sunday Times of Malta l-lum etti rapporta kif l-2014 l-ene kienet prezentata bl-isem tal-kumpanija Civitex, il-kumpanija finanzjata minn 17 Black Tie Organ Fenek. Psifitex tiġi prezentata bħala l-aġent ewlieni tal-Wind Farms, meta lanqas biss kienet għadha xtrat dan l-impjant fil-Montenegro, fi klim sempliċi prova ċara li kollox kien maħdum bit-silla min xhur qabel. It-Times tiżvela li kien iċ-Ċiniż Chen Cheng illi introduċa li Sivitex mal-Lene Malta. Il-prezentazzjoni saret f'Diċembru ta' 6 snin ilu. L-istess gazzetta qed tgħid li l-bord tal Lene Malta prova fil-prinċipju x-xiri tal-Wind fil-Montenegro dakinhar stess li saret din il-prezentazzjoni li huwa stram ħafna u li Sivitex bdiet tinnegozja biex takwista l windfarms farms wara li saret din il-laqa ma' Chen Cheng. Aktar kmini din is sena kien ġi il li Civitex Limited xtrat 99% tal-isħma fil windfarms farms tal-Montenegro għal 2 miljoni punt disa fl-2015 Wara, l -l -l u neħkietom wara li l Malta għal 10.3 miljoni u maċtraw l-isma tal windfarm bi 3 miljoni mislufa minn 17 Black il-kumpanija ta' Jorgen Fenek. Wara li Civitex bijat l-isma l Malta, il-kumpanija ħaset l-ura 3 miljoni li l-17 Black flimkien ma' 4.6 miljoni addizjonali.